L-Uffiċċju tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appella lil pubbliku sabiex isegwi biss informazzjoni uffiċjali maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa rigward il-kwalità tal-ilma tal-hawn u kwalunkwe riskju għas-saħħa pubblika marbut ma' żoni tal-hawn indikati. Dan itqal fi stqarrija b'referenza għall-immaġini fuq il-faċċata bl-intelligenza artifiċjali tal-Gazzetta llum, relatata mal-kwalità tal-ilma tal-hawn li tista' toħloq impressjoni mhux preċiża ta' ċirkostanzi li qed jiġu investigati. Id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali jmexxi programm komprensiv u bbażat fuq evidenza xjentifika għal monitoraġġ tal-ilma tal-hawn matul l-istaġun kollu tal-hawn, b'kampjuni regolari u testijiet skont standards xjentifiċi u regolatorji stabbiliti biex jiġi żgurat li l-pubbliku jkun jista' jgawdi l-ilmijiet tal-hawn ta' Malta b'mod sigur. F'din l-istqarrija ntqal li l-pubbliku huwa mħeġġeġ jikkonsulta sorsi uffiċjali għal aktar informazzjoni aġġornata, fosthom is-situ l-paġna uffiċjali ta' Facebook tad-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali kif ukoll stqarrijiet u avviżi tas-saħħa pubblika. L-awtoritajiet tas-saħħa ħeġġu lil pubbliku biex jgawdi l-ilmijiet tal-hawn ta' Malta matul ix-xhur tas-sajf, filwaqt li jieħu prekawzjonijiet raġonevoli biex jipproteġi saħħtu u jibqa' informat permezz tal-mezzi uffiċjali u mhux permezz ta' spekulazzjonijiet jew rapporti mhux verifikati. Intqal li d-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali jkompli josserva kontinwament il-kwalità tal-ilma tal-hawn u kwalunkwe riskju potenzjali għas-saħħa pubblika u fejn hemm bżonn tittieħed azzjoni immedjata. Intqal li kull meta tiġi identifikata kontaminazzjoni, l-awtoritajiet tas-saħħa jaħdmu mill-qrib ma' awtoritajiet kompetenti oħra biex jinvestigaw is-sors u jimplementaw azzjonijiet korrettivi bħala li jikkontrollaw u jeliminaw il-kontaminazzjoni. F'każijiet ta' kontaminazzjoni tneħħija tar-restrizzjonijiet fuq l-hawn u l-ftuħ mill-ġdid taż-żoni affettwati isiru biss wara testijiet ta' konferma li juru li l-kwalità tal-ilma reġgħet laħqet standards aċċettabbli u li riskju għas-saħħa pubblika ġie mitigat. Sa dan it-tant skont l-aħħar rapport tal-Aġenzija Ewropea għall-Ambjent dwar il-kwalità tal-ilma għall-hawn ħareġ li l-kwalità tal-ilma għall-hawn f'pajjiżna baqgħet fost l-aqwa fl-Ewropa.